Minix numru kienet it-tema tal-lejla tal-gradwazzjoni tal-Caritas u li riflettiet il-mixja ta' 13 persuna li issa huma ħilsa mid-droga wara li temmew b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni. Wara vjaġġ ta' sentejn tal-kupru, issa lesti biex jgħaddu mill-Università tal-Ħajja. Matul is-sena l-oħra l-Caritas ratlola numru ta' klijenti b'kollox 765 li resqu għall-għajnuna minħabba s-sustanzi. 50% resqu għall-għajnuna minħabba l-kokaina, 21% talbu-għajnuna minħabba l-eroina u 17% minħabba l-kannabis. Mis-765 klient, 233 missew mawħut mid-djar residenzjali fil-waqt li 491 persuna li jiġu mill-qrib minn xi ħadd b'dipendenza fuq id-droga talbu l-għajnuna lil Caritas. Id-direttur tal-Caritas Malta, Anthony Gatt, ta' rendikont tal-ħidma u l-iżviluppi fil-qasam tas-servizzi ta' riabilitazzjoni u saħansitra identifika l-isfidi fil-qasam tal-prevenzjoni u l-użu ta' droga. Gatt sostna li l-gradwati issa se jkunu qed imissu mar-realtajiet tal-ħajja, ħeġġeġhom biex l-esperjenza tal-gradwazzjoni isservihom biex ikomplu jarfu l-valur tagħhom bħala individwi fis-soċjetà għax ħadd minnhom ma huwa numru. Gatt semma wkoll il-ħidma tal-Caritas fuq żewġ proġetti ġodda, wieħed mill-proġetti li qed isir bil-kollaborazzjoni mal-Awtorità ta' Djar huwa ta' supported housing għal nisa bit-tfal u adolescenti li jkunu temmew b'suċċess programmi ta' riabilitazzjoni. B'hekk dawn ikollhom saqaf temporanju fuq rashom sabiex ikollhom ħajja indipendenti. Il-proġett ieħor jitratta it-tqassim ta' prodotti ta' ikel għal nies vulnerabbli. Anthony Gatt tkellem ma' One News dwar x'emozzjonijiet iħoss meta jara s-suċċess ta' kull min lesti il-programm u jkun lest biex jibni ħajtu mill-ġdid. Dan huwa mument ta' kuntentizza kbira. Ovvjament wara dal-mument ikun hemm xogħol kbir, ġifieri ħafna minnhom ikun proċess ta' sentej biex waslu fejn waslu. U ovvjament ukoll wieħed iħares li id-batija li jkunu għaddew minnhom, id-batija tal-familja tagħhom, l-inkwiet, ħafna minnhom kienu f'ċirkustanza fejn anka kważi tilfu ħajjithom minħabba xi overdose jew minħabba xi kriżi kbira. Imma fl-istess ningrazzjaw l-Alla li għadhom ħajjin għadin magħna u qegħdin jagħtu lura lis-soċjetà fil-familji tagħhom fuq ix-xogħol. Ħafna minnhom huma nies ta' talent kbir ukoll bħalna lkoll ġifieri bil-sfidi tagħhom imma ferħ kbir. Fost il-persuni distinti li attendew għaċ-ċerimonja li kienet ippreseduta mill-President ta' Malta George Vella kien hemm Monsinjur Victor Grech li serva bħala direttur tal-Caritas Malta għal 37 sena sħaħ bejn l-1977 u l-2014. Barra dan huwa kien il-moħħ wara l-ewwel komunità terapeutika għal dawk li abbużaw mid-droga f'Malta fl-1985 fost oħrajn. L-Isqof Awżiljarju Monsinjur Joseph Gallia Kurmi għamel riflessjoni tal-okkażjoni għal dawk li gradwaw għal familji tagħhom kif ukoll għall-istaff u l-volontiera fi ħdan il-Caritas.